jistaqsi kull nhar ta' ġimgħa fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. L-istħarriġ tal-istatistika Ewropea dwar id-dħul u l-kundizzjonijiet tal-għajxien sab l-istana li għaddiet kien hemm 3517 il-familja f'pajjiżna li nqalgħu mill-lista ta' ċaħda materjali u soċjali severa meta mqabbel ma' sena qabel. Dwar dan ikkummenta wkoll il-Prim Ministru Robert Abela fejn f'messaġġ fuq il-medja soċjali tenna li wieħed minn seba' f'din is-sitwazzjoni ġew mejjuna biex itejbu ħajjithom u issa għandna l-inqas rata storika fil-faqar assolut u tenna li flimkien irridu nkomplu il-ġlieda biex niġġieldu l-faqar. Xi ħadd li jgħix f'dar privata jitqies li hu mċaħħad materjalment u soċjalment jekk ma jkunx jiflaħ iħallas għal mill-inqas 5 mit-13 il-fattur stabbilit filwaqt li dawk li ma jkunux jaffordjaw mill-inqas 7 mill-istess fatturi jitqiesu li huma imċaħdin b'mod sever. Issa l-oħra, ir-rata ta' deprivazzjoni materjali u soċjali kienet ta' 9.2% filwaqt li r-rata ta' deprivazzjoni materjali u soċjali severa kienet ta' 4.1%, jiġifieri tnaqqis ta' 0.4% u 0.8% rispettivament meta mqabblin mal-2022. Lan ta' dan l-istħarriġ u li jiġbor tarif komparabbli dwar id-dħul is-saħħa u d-diżabilità, l-impjiegi u d-deprivazzjoni materjali. L-istatistika Ewropea dwar id-deprivazzjoni materjali imsejsa fuq kemm il-familji jaħsbu li jistgħu jaffordjaw qatt affarijiet minn setta 13 stabiliti f'livell Ewropew. Dawn jinkludu x-xiri ta' ħwejjeġ jew żraben ġodda, isaħnu djarhom fix-xitwa, joħorġu jieklu mal-familja u ħbieb għal mill-inqas darba fix-xahar, jieħdu btala ta' ġimgħa fis-sena, iħallsu fil-ħin il-kontijiet jew jibdlu x'jamara fid-dar. Waqt li laqa' dawn ir-riżultati pożittivi bit-tnaqqis fil-kategoriji prinċipali, il-Ministeru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal għal fistqarrija li dan it-tnaqqis ġie reġistrat minkejja li l-NSO aġġusta il-livell tal-popolazzjoni Maltija b'riżultat ta' ċensiment minn kważi 513,000 għal 532,000. Ingħad li dan it-tnaqqis fiċ-ċaħda materjali u soċjali kien irreġistrat l-iżjed fost l-anzjani u fost dawk tal-età tax-xogħol. Fuq in-naħa l-oħra, dawn iċ-ċifri jindikaw li qabel id-dħul tal-mekkaniżmu addizzjonali kontra l-għoli tal-ħajja żdied in-numru ta' familji li ma kinux jaffordjaw jieklu laħam jew ħut kull jumej jew li jaffordjaw spiża mhux mistennija b'riżultat tal-inflazzjoni li refet rasa internazzjonalment. Minkejja dan il-Ministeru ppubblika tabella li tindika kif is-sitwazzjoni s-sena li għaddiet xorta waħda baqgħet ferm aħjar minn dik li kien qed jgħix il-poplu Malti 10 sin qabel fl-2013 fit-tmiem l-aħħar Gvern Nazzjonalista. Dan anke jekk minn dakinhar kien hemm żieda sew fil-popolazzjoni. Mit-tabella joħroġ li fost oħrajn is-sena l-oħra kien hemm kważi 72,000 persuna iżjed li kienu jaffordjaw jieħdu vakanza ta' ġimgħa u ma' 63,000 aktar li kapaċi issaħnu djarhom. Dwar dan One News reazzjoni tal-Ministru Michael Falzon. L-għumeti aħbar pożittiva immens, tajjeb inti meta l-għan tiegħek fuq kull aspett tal-politika u li tejjeb il-kwalità tal-ħajja tan-nies tas-soċjetà li fdatek bil-fiduċja tagħha. Ir-riżultat tal-lum jikkonferma u għanni li qegħdin nagħmlu riżultati tul qed ikunu riżultati pożittivi u naħseb iktar minn hekk illi bil-provi nistgħu ngħidu li l-kwalità tal-ħajja tan-nies qiegħda titjib.